Qatt ma ltqajt miegħu, ma nafx min hu. Dawn kienu l-verżjonijiet oriġinali ta' Austin Gatt u Tonio Fenech dwar in-negozjant George Farrugia. Iżda aktar ma beda għaddej iż-żmien, aktar iż-żejt beda tiela fuq l-ilma. Austin Gatt l-ewwel qal li ltaqa' biss ma' George Farrugia bħala kostitwent. Iżda meta kienu żvelati l-emails li għaddew bejn George Farrugia u l-kumpanija taż-żejt Trafigura u li fihom jissemma AG u Ost, il-Ministru Gatt ammetta li kienu qed jirreferu għalih. Mill-lat prattiku, il-Ministru Ost u AG nimmaġina li qed jirreferu għalija. F'konferenza tal-aħbarijiet li kien għamel fil-Ministeru wara li kienu żvelati dawn it-dettalji ġodda, Austin Gatt qal li kien jiltaqa' ma' George Farrugia u tkellem miegħu dwar l-Enemalta. George Farrugia kellu laqat miegħi dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-Enemalta. Sansitra Austin Gatt jgħid li kien jiltaqa' ma' George Farrugia darba kull xarejn jew 3 xhur. Once every 3 months, once every 2 months, that kind of thing. Anke l-Ministru Tonio Fenech ipprova jaħbi r-relazzjoni tiegħu ma' George Farrugia. Fit-18 tax-xahar qal li qatt ma kien iltaqa' mal-aġent Malti tal-kumpanija Trafigura. Biex nevitaw xi sorpriżi, inti tiddikjara li qatt ma ltqajt ma' George Farrugia rigward xogħol, negozju tiegħu, eċetera. Jiena m'għandi l-ebda amment li qatt iltqajt ma' George Farrugia, żgur mhux f'kompetu formali ta' Ministru la fil-kostitwenza tiegħi. Ma kienx hemm raġuni fil-kostitwenza tiegħi niltaqa' miegħu mhux mhuwiex fil-kostitwenza tiegħi. Żgur li qatt fil-kapaċità tiegħi ta' Ministru ma kelli laqat ma' George Farrugia. Iżda 4 ijiem wara meta kien żvelat kif il-Ministru Fenech irċieva arloġġ mingħand il-familja Farrugia, ir-riżulta li dak li kien qal Tonio Fenech ma kienx minnu. U Farrugia kienu ltaqgħu mill-inqas darbtejn, darba minnhom saħansitra fid-dar tal-Ministru kif ikkonferma George Farrugia quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija f'każ li fuqu jekk jinqabad jikdeb jispiċċa akkużat b'korruzzjoni. Quddiem dawn id-dettalji ġodda Tonio Fenech l-ewwel qal li George Farrugia mar għandu b'kombinazzjoni. Il-juġi koinċidenza għaliex kien ġej Ray u kien hemm George u Ray qallu isma' ejja miegħi għaliex sa nieħu l-arloġġ li għamlet il-mara lill-Ministru Tonio Fenech u biex jiġi miegħu. Skont Tonio Fenech dakinhar ħabbat il-bieb u sab lil aħwa Farrugia ma' wiċċu. Realtà dan ħabtu l-bieb u sibthom hemmhekk, jiġifieri naħseb kien xi sibt u effettivament sibthom hemmhekk. Laqa oħra bejn Tonio Fenech u George Farrugia saret fil-Ministeru tal-Finanzi. George Farrugia jgħid illi darba kien iltaqa' miegħi il-Ministeru u jgħid illi kien biex jikkomplejnja illi kien involut fit-tender tal-privatizzazzjoni tal-enerġija u kien wieħed minn dawk li tilfu. Żgur. Min kien da George jew Ray? George Farrugia. Jiġifieri kellek laqa' miegħu formalment. Għax inti kont qed li ma kellekx.